Nisa u irġiel, żgħażagħ, adulti u anzjani jagħtu sehemhom b'tant imħabba u dedikazzjoni fuq livell lokali. Iżda l-isfidi li jaffaċċjaw ta' kuljum mhumiex żgħar. Kien għalhekk li Bernard Grek wiegħed lill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat li se jkompli jaħdem f'isem il-Partit Nazzjonalista biex kull sfida li jaffaċċjaw tiġi indirizzata minnu fih. Waqt laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grek kommetta ruħu li jibqa' jagħti l-appoġġ kollu possibbli l-laqdiet volontarji kollha biex dawn ikomplu u l-ġid fil-ħajja ta' ħafna nies. Il-Partit Nazzjonalista għandu kellu wkoll proposti, pożizzjonijiet importanti ta' kif naraw għalina l-volontarjat jista' jkompli jikber jifjorixxi billi nkunu qegħdin ngħinu mhux biss b'inċentivi ta' taxxa ma wkoll rati ta' taxxi aħjar anki għaliex nemmnu li l-individwi jkunu qegħdin jagħtu s-servizz volontarju huma wkoll allura qegħdin jagħtu servizzi importanti lil pajjiżna. Waqt il-laqgħa li saret mal-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien mal-Viċi Kap ta' Partit Nazzjonalista l-Ekspert Ċikalaxxone u deputat Graziella Gallia, il-Kunsill qal illi fit-3 snin li ġejjin jittamaw li fost l-oħrajn laqdiet ma jiġux intaxxati fuq donazzjonijiet li n-nies jagħtu lil laqdiet filwant li r-rata ta' kontijiet tad-dawl u l-ilma tkun aktar baxxa minn dik ta' negozji kummerċjali. Il-President tal-Kunsill Gertrude Buttigieg spjegatilna aħjar x'inhuma dawn l-isfidi li tant hemm bżonn li jiġu indirizzati minnu fih. Min jinvolvi ruħu fl-qdiet volontarji u l-qdiet volontarji li qegħdin joffru servizzi fil-pajjiż qegħdin jagħmlu dan bl-akbar impenn u bl-akbar professjonalità. U allura hemm bżonn li jkunu rikonoxxut ix-xogħol tal-volontier u ta' dawn l-qdiet biex ikomplu mixjin, ikomplu jservu l-pajjiż fl-aħjar mod possibbli. U ma wkoll post fejn jiġu ġenerati ħafna idejat u ħafna riżorsi illi jgħinu biex timxi l-qoddim is-soċjetà Maltija u anke l-ekonomija Maltija. Il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat ilu jaħdem għal dawn l-aħħar 15-il sena fejn illum il-ġurnata għandu mal-1800 taqda li taqa' taħtom. Dawn l-qdiet volontarji wettqu ħidma ma taqta' xejn lejn is-soċjetà Maltija fost bosta oqsma differenti.